Imġedda mill-ġdid l-iskema Sensibility li toffri assistenza finanzjarja għal dawk fl-ispettru tal-awtiżmu bl-ADHD jew bid-Down syndrome. Konferenza tal-aħbarijiet kmin il-ġimgħa filgħodu ġie spjegat li taħt din l-iskema individwi jew familji jistgħu jibbenefikaw minn qotja li tlaħħaq 6,000 euro biex ikopru l-ispejjeż għax-xiri tat-tagħmir adattat. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa spjega li din l-iskema ġiet imnedija oriġinarjament 4 snin ilu u li minnha s'issa gawdew 64 familja, inkluż tfal u adulti. Qal li fl-aħħar snin il-Gvern investa fuq minn 300,000 euro f'din l-iskema. Għall-TVM News li għal din l-iskema ma jitwettaqx it-test tal-mezzi. Nħeġġeġ anke lil dawk il-familji li għandhom tfal b'dawn l-isfidi biex jersqu l-qoddim, nerġgħu nfakkar li mhix means tested u wkoll l-installazzjonijiet mhumiex ristretti biss forsi għal kontrarju qed jaħseb f'binjiet tal-Gvern imma anke f'binjiet privati. Saħansitra anke f'binjiet fejn familji li qegħdin jikru. Fil-fatt sostna illi l-maġġoranza tal-familji li bbenefikaw minn din l-iskema fl-aħħar snin, u jiġifieri 83% kienu sidin ta' darhom. Il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes iddeskriva din l-iskema bħala xhieda ta' politika holistika u qal li qed tagħmel ħafna ġid fiskiet. Qal li l-politika tal-Gvern hija msejsa fuq il-prinċipju li kulħadd għandu jkollu l-għodda meħtieġa.